Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. F'dak iż-żmien Mosè kellem lill-poplu u qal: Ftakar fil-mixja kollha li mexxik il-mulej Alla tiegħek matul dal-40 sena fid-deżert biex iċekknek u jġarbek ħalli jkun jaf x'għandek f'qalbek jekk tridx toqgħod għall-kmandamenti tiegħu jew le, u ċekknek rid li tbagħat il-ġuħ. Imbagħad temek il-manna li lajend u lanqas missirietek ma kontu qatt tafu biha biex jurik li mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem imma b'dak kollu li joħroġ minn fomm il-mulej. B'dan jgħix il-bniedem, qis li ma titkabbarx qalbek u tinsa l-mulej Alla tiegħek li ħarġek mill-art tal-Eġittu, mill-art tal-Jasar u li mexxik fid-deżert kbir u jwaħħax mimli srib velenużi u skorpjuni, art nixfa bla ilma xejn, li ħarġlek l-ilma mill-blat taż-żnied, li temmek il-manna fid-deżert, li missirietek ma kienu jafu biha xejn. Sebbaħ Ġerusalem lill-mulej, sebbaħ Ġerusalem lill-mulej, faħħar lill-Alla tiegħek Sion u jissaħħaħ l-istanek tal-bibien tiegħek u jbierek ġewwa fik lil uliedek. Sebbaħ Ġerusalem lill-mulej u jqiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qam ħexebbek u jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem lill-mulej u jxandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamel hekk ma ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem lill-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, il-kalċ imbierek li fuq ngħidu l-barka mhuwiex għaqda mad-demm ta' Kristu. U l-ħobż li naqsmu mhuwiex għaqda mal-ġisem ta' Kristu. Għax l-ħobża waħda, aħna li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed. Il-kol kemm aħna nieħdu sem minn ħobża waħda. Alleluja, alleluja. Jienu l-ħobż il-ħaj li niżel mis-sema jgħid il-mulej, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobż jgħix għal dejjem. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: Jiena hu l-ħobż il-ħaj li niżel mis-sema, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobż jgħix għal dejjem. U l-ħobż li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Fuq hekk il-lut tlewmu bejniethom u bdew jgħidu: Kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Ġesu mela qalilhom: Tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi u tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma bagħatni l-missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix biha. Dan huwa l-ħobż li niżel mis-sema. Mhuwiex bħal dak li kienu missirijietkom u mietu, min jiekol dan il-ħobż jgħix għal dejjem. Il-festa ta' dan il-ħadd insejħura tal-Korpus li l-kelma fil-Latin għal ġisem u d-demm ta' Ġesu Kristu. Kull ġimgħa fil-Qudiesa aħna niklu l-ġisem ta' Kristu fl-Ewkaristija. Imma meta toqgħod taħseb tidher naqra stramba li tiekol lill-persuna li tħobb. L-insara iġġibhom jidhru qishom vampiri. Għaliex daqshekk importanti li nieklu l-ġisem u d-demm ta' Ġesu? San Pawl fl-ittra tiegħu lill-Korintin jispjegalna għalfejn. Il-kalċ imbierek li fuq ngħidu l-barka u l-ħobż li naqsmu mhuwiex għaqda mal-ġisem ta' Kristu. Ġesu mhuwiex sempliċement dak ir-raġel twajjeb li naqraw fuq u nammirawh. Ġesu huwa Alla u jridna nagħmlu parti minn mħabbtu u jitlobna naqsmu fil-ġisem u d-demm tiegħu. Imbagħad fil-Vanġelu ta' Ġwanni Ġesu jkellem lil folol. Jaħsbuh miġnun meta jgħid li hu l-ħobż ħaj li nieżel mis-sema li bih il-bnedmin jistgħu jgħixu għal dejjem jekk jieklu ġismu. In-nies tħawdet ħafna u ħasbitu qed jgħid il-ħmerijiet. Il-Lut għandhom regoli stretta ħafna fuq x'laħam jieklu u ta' qed jgħidulhom jieklu persuna?
tammima. Biex nifmu klim Ġesu, irridu morru lura fil-ġnien tal-Eden. Adam u Eva kielu mis-siġra li Alla ordnalhom ma jiklux minna. Imma l-ħajja ta' Alla ir-rigal li aħna għandna sehem minnu u jridna nażlu li jkollna l-ħajja tiegħu fina minflok nippruvaw nisirquha. Fl-ewwel qari nisimgħu li l-Lut kienu mwaħħlin fid-deżert bla ma kellhom x'jieklu. Alla bagħtilhom il-manna mis-sema. Nisimgħu li mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem, imma b'dak kollu li joħroġ minn fomm il-mulej. Il-kelma ta' Alla iqawwija. Fil-bidu, il-kelma ta' Alla kienet li ħalqet id-dinja. Għalhekk, Ġesu bil-kliem tiegħu jagħmel tajjeb għall-ikla ħażina tal-Eden u għall-manna li Alla jibgħat mis-sema. Ġesu joffri l-ħobs u l-inbit u bi kliemu jibdilhom f'ġismu u f'demmu. Meta tirċievi fil-ġisem ta' Kristu fl-Ewkaristija, int qed tirċievi lil Ġesu innifsu. L-Ewkaristija hi Ġesu, imqar jekk ma tidirx tixbħu. Dan il-mod u jridna nieħdu sehem fl-imħabba ta' Alla. Ġesu jrid jitmana b'ħajtu stess, b'ġismu u b'demmu stess. Aħna sempliċement irridu ngħidu iva. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!